Il-ħamis ma' 300 ħaddiem tal-Malta Public Transport obdew id-direttiva tal-General Workers Union u ħarġu fuq strajk bejn id-9 ta' filgħodu u nofsinhar u bejn l-4 u s-7 ta' filgħaxija. Aħna sodisfatti ferm li mimkejja tfixkil kollha li kellna kemm min-naħa tal-management kif ukoll min-naħa tal-UHM il-strajk kien wieħed suċċess. Nista' ngħid li madwar 300 ħaddiem waqfu mix-xogħol u madwar 70 ukoll linjat tal-karozzi ma ħadmux. Din id-direttiva nħarġet wara li skont il-General Workers Union il-kumpanija naqset milli tonora ftehim li għamlet magħha fl-aħħar ta' April. Il-ħaddiema strajkjaw wara li kien hemm tnaqqis fil-pagi tagħhom li skont il-Union baqgħu mhux ritornati. Il-kumpanija kienet iddeċidiet li tnaqqas il-pagi tal-ħaddiema meta xi raġuni ma jintlaħqux is-sigħat ta' xogħol kontrattwali. Min-naħa tagħha l-Malta Public Transport esprimiet id-diżappunt tagħha l-fatt li l-Union xorta baqgħet għaddejja bl-istrajk alla volja ijonorat il-ftehim li kien intlaħaq ftit tal-ġimgħa ilu. Fil-fatt fis-sqarrija kien spjegat li tnaqqis kollu li kien sar qabel l-aħħar ta' April ingħata lura lil ħaddiema kollha. Għal darb'oħra l-Malta Public Transport stiednet il-General Workers Union sabiex tivverifika r-rekords inżammu waqt il-laqgħa ta' bejniethom. Hija qalet jekk il-Union tibqa' tirrifjuta li tiltaqa' magħha u tiddeċiedi li tkompli bl-istrajk ma jkollix alternattiva oħra qal li terġa' lura il-ftehim li sar f'April. Intant l-Union kellha taħdidiet mal-Ministru għat-Trasport Ġew Mizzi u ċ-Chairman ta' Transport Malta James Piscopo. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura tena l-appell tiegħu biex il-General Workers Union iġġib l-interess nazzjonali fuq quddiem nett u tersaq il-qudiem għal aktar diskussjonijiet bejn iż-żewġ naħat bit-tama li jintlaħaq ftehim.